Fil-Parlament, il-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Zoppardi riafferma l-impenn tal-Gvern sabiex din il-proprjetà storika tal-Fortizza ta' Benajsa terġa' tiġi kompletament f'idejn l-Awtorità tal-Artijiet. Il-Ministru spjega li din il-fortizza li tkopri aktar minn 51,000 metru kwadru kienet inqasmet fi 3 kirjiet fi snin 70 u bdiet tintuża għal skopijiet agrikoli. Fi żmien li kienu nataw 3 kirjiet sabiex jitrabbew l-annimali, iżda dawn il-kirjiet ġew kollha terminati. Semma kif il-proċess biex il-fortizza tittieħed lura mill-Gvern kien beda fl-2011 mill-eks Dipartiment tal-Artijiet. L-Awtorità tal-Artijiet resqet id-dokumenti kollha meħtieġa quddiem il-qrati permezz tal-avukati tagħha sabiex tkun żgurat tat-terminazzjoni assoluta ta' kwalunkwe kirja li se kienet għadha fis-seħħ. B'riżultat ta' dan, it-3 kirjiet ġew formalment terminati u l-Awtorità se tibda l-proċess ta' żgumbrament. Il-Ministru ħabbar li fil-ġranet li ġejjin l-Awtorità se tibda tneħħi strutturi illegali mnew fil-fortizza tul is-snin. Dan huwa proċess ta' eviction li beda fl-2011, fl-2025 l-Awtorità tal-Artijiet qiegħda tieħu azzjoni b'saħħitha biex din il-fortizza tiġi kompletament f'idejn il-Gvern se tkompli għaddejja b'dan il-proċess u se tkun qed tara li tikkonkludih skont il-liġi u skont il-proċeduri stabbiliti. Il-Ministru Zrinzo Zoppardi tenna li l-Gvern jibqa' impenjat biex proprjetajiet pubbliċi bħal Fortizza ta' Benajsa jiġu rkuprati, protetti u restawrati għal ġid tal-komunità u għall-użu pubbliku.